Attività mit-tfal għat-tfal. Dan kien il-ħsieb tal-attività li tellet minn 19 student tal-kulleġġ San Nikola fl-isptar tat-tfal fl-isptar Mater Dei. Studenti jiltaqgħu ma' tfal Morda, ikantawlhom għanjiet tal-Milied u anki qasmulhom xi rigali. mill-kulleġġ qal kif ir-rispons mill-istudenti kien wieħed b'saħħtu ħafna. Ntlaqat b'mod tajjeb ħafna, ħafna tfal ipparteċipaw, kien hemm ħafna donazzjonijiet anke mill-ġenituri ta' dawn nirringrazzjawhom u biex ngħidu hekk kellna rigal għal kulħadd u biex ngħidu hekk anke ħallejna xi rigali oħrajn warajna għal min adapitata se jkun rikoverat anke fl-isptar. L-idea wara din l-attività nibtet propju mill-isem moti lill-kulleġġ, jiġifieri San Nikola. Ma' tfal San Nikola huwa magħruf aħjar bħala Santa Claus, il-personaġġ li qassam ir-rigali lit-tfal. B'hekk l-istudenti ħarġu bl-idea sabiex ipoġġu fil-prattika dak li jitalmu minn fuq il-bankijiet tal-iskola. Dan biex anki juru solidarjetà ma' tant tfal li jinsabu rikoverati fl-isptar Mater Dei, kif ukoll jallegrawhom bid-daqq tal-mużika u l-kant ferriħi. L-istudenti għalulna għaliex iddeċidew li jmorru jżuru lil dawn it-tfal. Għax għandi bżonn nejn. Għax forsi meta xi darba nkun hawnhekk fil-bżonn, jiġu jkantaw. Biex ngħinhom xogħol volontarjat nqof nagħmlu u anke nferħu daw it-tfal li ma nqam dejqin u x'ħajgawdu il-milied ma' sħabhom hekk. Rrid niġi parti minn din l-attività forsi la darba jien alla ħares qatt ikelli bżonn niġi hawnhekk nieħu gost li jiġu jkantawlna it-tfal. Intant l-istudenti għalulna li reazzjonijiet mit-tfal pazjenti kienu pożittivi ferm. Kulħadd qalna thank you u kulħadd kien ferħan u eċitat. Ferħanin għax isek tajtom rigal qabel ma nistgħu min kien imdejja wara li daqqiena u tinħi rigali bda jifraħ.